għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għat-tifel biex jersaq lejn Alla u jfiq mid-droga. Nitolbu għal-persuni li jinsabu nkisra. Nitolbu għal-familja tiegħi biex isseħħ il-paċi ta' bejniethom minħabba problemi ta' kera. Nitolbu għal-persuna sabiex jerġa' jkollha l-ħeġġa għat-talb. Nitolbu għal-ibni Anton li għandu l-vizzju tad-droga u hija tilbogħod ħafna minn Alla. Nitolbu għall-Ħuti u l-familji tagħhom biex il-mulej iżommhom il-bogħod mill-Mart. Grazzi mulej. Nitolbu għall-Josephine da Gwara u Carmen da Gwara. Nitolbu għall-uliedi biex iġibu lill-Alla l-ewwel u qabel kollox u biex jaqtaw il-vizzju tad-da. Nitolbu għalija u għall-familja kollha biex jikkonvertu għax la jitolbu u lanqas imorru qudiss. Nixtieq nitlob għat-tliet uliedi sabiex jikkonvertu u jisalvaw. Nitlob ukoll lill-Alla biex inkun infejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesu huwa qwa mix-xitan. O Ġesu, nitolbok biex twaqqaf din il-mewġa ta' disgrazzji tat-traffiku. Żommi dejk u ħares dejjem lil kull sewwieq minn kull disgrazzja. Nitolbu għandna n-nied biex jibqgħu b'saħħithom. Nitolbu għall-kumplament tal-konverżjoni tal-ħabib tiegħi. Ġesu, jiena nafda fik. Nixtieq ngħid grazzi lill-Alla għal kollox li jagħmel biex jgħinni. Grazzi mulej li qajjimtna għal-jum ieħor. Żommi dejk fuqna, ħarisna matul dan il-jum u ħares lil kull bniedem minn kull tiġrib. Nitolbu għall-binti għax għandha wġieħ f'idejha u għall-żewġi għax jinsab ma jiflaħx. Nitolbu għall-persuna li maħkuma minn kundizzjonijiet. Nitolbu għall-persuna li għandu l-vizzju tad-droga. Nitolbu ħafna għall-tarbija li qiegħda ssibiju. Nitolbu għall-morda kollha. Ġesu ħanin, jekk trid tista' tfejjaqni, tkun magħmula l-volontà tiegħek. Ġesu, berikna l-koll, nitolbuk. Nitolbu għall-persuna li għandha l-lukimja. Nitolbu għall-Rita li muġuha ħafna. Nitolbu għall-persuna li għandha ħafna wġieħ f'saqajha imma ma jistawx joperawa. Nitolbu għal-raġel tiegħi li ilu 4 xhur muġuħ bix-xatka, għal-konverżjoni ta' ibni u għalija biex il-mulej jagħtini s-saħħa nkompli mal-familja u mad-dar. Nitolbu għal-tifla li għandha l-awtiżmu forsi titkellem. Nitolbu għall-irwieħ ta' Salvu Kassar, Anġlu Kassar, Carmena Kassar u Ċettina Farrugia. Nitolbu għall-ruħ Michael Xikluna mill-Ħamrun u għall-konverżjoni tat-tifel. Nitolbu għall-irwieħ tal-familji Buġejja u Gawċi minn San Pawl il-Baħar u għall-irwieħ abbandonati. Nitolbu għall-ruħ Emanuel Baldacchino miż-Żejtun. Nitolbu għall-missieri Abraham Kurmi li miet ta' 69 sena minn ħal-Qormi. Għatminsi minn bintek Rina, żewġa Mario u n-nepotijiet Alizea u Denzel. Nitolbu għall-Alfred Borch li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Marzu tal-2004 fl-età ta' 69 sena. Tifkira għażiża ta' Alfred Galia li mar jiltaqa' mal-mulej fis-6 ta' April tal-2021 fl-età ta' 72 sena.
qatt minsi minn martu Lora u lidu Franco u martu Melanie, Maria Pija u żewġa Irvin, in-nepputijiet Jake u Ben, ħutu u ħut il-mara, il-familji kollha tagħhom, raba oħra u ħbieb. Nitolbu għal ruħ Alfred Spiteri minn San Juan li ħalla din id-dinja fit-8 ta' frar tal-2020 fl-età ta' 80 sena. Qatt minsi minn martu Agata u l-ħames wliedu. Nitolbu għal ruħ l-Aziz Andrew Zammit li miet fi frar li għadda. Inkomplu nitolbu għalih sabiex jikseb is-saltna ta' Alla. Nitolbu għal Carmelo Paċ li se jala 3 snin mejjet. Il-mulejja tih il-mistriħ ta' dejjem minn Tommy Veni, it-tfal Carmen, Natalie, Rita u Manuel, l-irġiel u l-mara, tfal neputijiet u pro-neputijiet. Nitolbu għal Edward Tarpa li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Diċembru tal-1998. Fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Emanuela Zammit li ħallietna fit-18 ta' Novembru tal-2008 fl-età ta' 89 sena. Nitolbu għal Giuseppa Bonnici li mietet fil-11 ta' Novembru tal-2014. Nitolbu għal Aziza Ines Spiteri li ħalliet din il-ħajja fit-30 ta' Settembru tal-2021. Nitolbu għal John Mamo li ħallina fit-12 ta' Ottubru tal-2020. Nitolbu għal ruħ l-Aziz John Spiteri li ħallina fit-18 ta' Ġunju tal-2013 sabiex jistrieħ fis-slim. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' John Spiteri mix-Xewkija Għawdex li miet fit-23 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 65 sena. Jibqa' għal dejjem infakkar bozza u mħabba minn martu Rose, ibnu Stephen, ommu Kelina, ħutu Carmenu, Giuza u żewġa Giusi, Mario u martu Angela, Salvu, Maria u żewġa Gianni, Patist u martu Rita, Rita u żewġa Mark, ħut martu, il-familjari tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Għattieħom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal Maria Lourdes Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' frar tal-2021 fl-età ta' 59 sena. Nitolbu għal Maria Maddalena Gatt li ħalliet din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 85 sena. Nitolbu għal Mary Arpa li ħallietna fit-22 ta' Settembru tal-2001 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Paula Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fit-23 ta' Ġunju tal-2014 fl-età ta' 79 sena. B'tifkira Aziza ta' Robert Anthony Aġus li mar jiltaqa' mal-mulej fl-4 ta' April tal-2020 qatt minsi minn martu Lizzja u lidu żwieġhom neputijiet u pro-neputijiet. Nitolbu għal Rosaria Spiteri li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 76 sena. Nitolbu għal Rosjanna Zoppardi li marret tiltaqa' mal-mulej fid-9 ta' Lulju tal-2010 fl-età ta' 26 sena. Għal-min tixtieq titlob? Flimkien ma' Fader-Rej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tijak b'SMS fuq 79
3-7-3-8-7-6 jew ċemplinna fuq 99-05-01-75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġum xandra kull jum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filaxija. Għalmin tixtieq titlob flimkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.